se ninġabru għall-Assembleja Djoċesana, laqgħa annwali li fiha wisqifijiet il-kleru ir-reliġjużi u l-lajċi flimkien se nfasslu l-ħidma għat 3 snin li ġejjin bit-tema Il-Knisja f'Malta llum. Komunjoni, parteċipazzjoni, missjoni. Inħeġġukom takkumpanjaw dan il-proċess bit-talb tagħkom. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Illum il-mulej jitlobna biex inħallu il-qawwa tal-kelma tiegħu tneħħi minna kull dubju, kull eżitazzjoni min-naħa tagħna biex inħallu lill-mulej jimla l-qalb tagħna u nkunu kapaċi nafdaw fih b'fidi sħiħa. Il-kelma Alla sejra ddawwalna fuq dan u din il-laqgħa tagħna mal-mulej timlina bil-kuraġġ, bit-tama u anke b'fidi dejjem aktar sħiħa. Ejjew għalhekk fil-bidu tal-quddiesa lil Alla nitolbuh maħfra tan-nuqqasijiet tagħna kollha ħalli niċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla ħanin li tista' kollox, fit-tjieba tiegħek biet minna kull awġ biex inkunu ħielsa fir-ruħ u l-ġisem u naqduk bla xkiel ta' xejn. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Erf. Waqt li ħemda ta' kwiet kienet taħkem fuq kollox u l-lejl kien jaqbes nofs il-mixja tiegħu, il-kelma setana mit-tron tas-Sultan tas-sema niżlet bħal ġellied qalil f'nofs dik l-art misħuta bix-xabla minsuna tad-digriet tiegħek li dejjem sod. Kif waslet kull imkien imliet bl-imwiet, kienet għadha tmiss mas-sema iju miexja fuq l-art. Il-ħolqien kollu b'kull ma kien fih sar mill-ġdid biex waqt li joqgħod bil-qima l-ordnijiet tiegħek l-ebda ħsara ma ssir lil uliedek. Sħaba tefet dell fuq il-kamp tagħhom, art nixfa deret ħirġa minn fejn qabel kien hemm l-ilma, triq bla tfixkil minn ġol Baħar l-Aħmar u art tħaddar flok l-ilmijiet qawwija. Minn hemm għadda l-poplu kollu
taħt kenn idejk, wara li ra remejjel tal-aġeb. Kienu qishom żwiemel jiraw u ħrief jaqbżu waqt li kienu jfaħruk mulej li ħlisthom. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Salm risponsorjali. Ftakru fil-ħwejjeġ kbar li jagħmel il-mulej flimkien. Ftakru fil-ħwejjeġ kbar li jagħmel il-mulej. Għannulu u daqqulu x'għandru l-ġubijiet tiegħu kollha. Ftaħru bl-isem qaddis tiegħu. Tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu l-mulej flimkien. Ftakru fil-ħwejjeġ kbar li jagħmel il-mulej. Qatel l-uliet il-kbar kollha ta' artom, l-ewwel frott tas-saħħa tagħhom. Ħareġhom mobbija bid-fidda u bid-deb. Ħadd ma kien għajjien fit-tribù tagħhom flimkien. Ftakru fil-ħwejjeġ kbar li jagħmel il-mulej. Għax ftakar fil-kelma qaddisa tiegħu u f'Abram il-qaddej tiegħu u ħareġ bil-ferħ il-poplu tiegħu bajjat ta' ferħ flimkien. Ftakru fil-ħwejjeġ kbar li jagħmel il-mulej. Alla sejħilkom permezz tal-Evanġelu biex ikolkom sem fil-glorja ta' Ġesu Kristu. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal parabbola lid-dixxipli tiegħu biex jurihom li għandhom dejjem jitolbu bla ma jaqtaw. Qalilhom kien hemm f'belt wieħed imħallef li la kien jibża minn Alla u lanqas iħabber rasu minn ħadd. F'dik il-belt kien hemm waħda armla u kienet murandu u tgħidlu għamilli ħaq kontra l-għadu tiegħi. U ma rridx u dam ħafnek. Iżda mbagħad bejn u bejn ruħu qal mhux għax nibża minn Alla jew għax se nħabber rasi min-nies, imma l-inqas għax din l-armla dejqitni. Ħanamlilha ħaq biex ma tibqax ġejja u sejra sa ma tifnini. U l-mulej qal isimgħu ftit xejn l-imħallef il-ħażin. Imbagħad Alla lill-magħżulin tiegħu li jgħidulu lejl u nar sejjer ma jagħmlilhomx ħaq, se joqgħod itawwal magħhom, jiena ngħidilkom li malajr jagħmlilhom ħaq. Imma taħsbu intom li bin il-bniedem se jsib il-fidi fuq l-art meta jiġi? Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-Knisja llum tatina kwadru sabiħ permezz tal-ktieb tal-erf dwar dak illi hi il-kelma talla u l-qawwa tagħha. Tispjegalna kif fil-poplu tal-Patt l-Antik Alla ħadem b'mod meraviljuż. Kien magħhom dejjem tul il-mixja tagħhom twila biex jaslu anke fl-art imwiegħda, però il-preżenza talla kienet dejjem hemm. Il-kelma setana tiegħu. Kelma li mhux btejt biss, imma tgħid u twettaq. Biex jurina l-awtur sagru kemm hija kbira din il-seta tal-kelma talla, jgħidilna immaġinaw kieku kienet figura ta' persuna din, waqt li brasa qiegħda tmiss is-sema ġa saqajja mixjin fuq l-art. Biex jurina l-kobor tagħha. U jgħidilna wkoll kif f'postijiet fejn kien hemm nixfa permezz tal-kelma setana tiegħu Alla ġab l-ilma u l-ħdura biex il-poplu tiegħu ikun jista' jgħaddi u jkollu fejn jgħix. Min jaf kemm il-post differenti għaddew minnu u hemmhekk kontra l-edewwa kollha li ltaqgħu magħhom Alla għenhom biex jirbħu u jibqgħu mixjin f'din il-mixja tagħhom. Il-preżenza tiegħu kienet anke garantita b'din is-sħaba li kienet timxi fuq il-kamp tagħhom.
din il-kolonna tan-nar illi kienet sinjal tal-preżenza dejjema tiegħu. U għalhekk fl-aħħar jgħidilna araw il-ferħ kbir li kellhom, kienu qishom żwiemel jirgħu u ħrief jaqbżu waqt li kienu jfaħruk mulej li ħlisthom. Il-poplu Alla li meta fehem li Alla kien miegħu u għafda falla, allura mmexa tul it-triq lil mulej u rieħ. U kontrast għal dan għandna il-parabola illi Ġesu jagħtina ta' dan l-imħallef li ma kienx ġust, li kien ħażin. Għaliex? Għax ma kienx qed iwettaq id-dmir tiegħu illi jaqbes jiggarantixxi drittijiet ta' min kien debboli, ta' min kien fraġli. Kien hemm din l-armla li kontinwament itolbu lil dan l-imħallef għamilli ħaq kontra l-għadu tiegħi, kienet mifnija. U dan għall-ewwel ma rridx u ħalliha tistenna u tiddewwem. Iżda mbagħad ta' bniedem ħażin qal mhux biex ngħinha, mhux għax dan huwa xogħli u rrid nagħmel dmiri, imma biex ma toqgħodx iddejjaqni. Allura ħanagħmilha ħaq, ħaneħles minnha. U l-konklużjoni li Ġesu jiġbed dwar din il-parabola hija din. Jekk bl-insistenza aħna ta' bnedmin li aħna minn xulxin jirnexxielna naslu nakkwistaw dak li nkunu ilna b'tant insistenza nitolbu. Quddiem Alla illi hu missier tagħna li jħobbna, li jgarantilna l-preżenza tiegħu, il-qawwa tiegħu, il-kelma setana tiegħu li tmexxi l-ħajja tagħna. Sejjer dan Alla l-missier li lna jitlaqna waħidna, jabbandunana. U Ġesu minn dan kellu ċertezza xu kien jaf tajjeb, mhux biss illi il-missier ma jitlaqx lil dawk li huma tiegħu, imma xu bħala il-mibgħut illi kien mibgħut biex iwettaq dak li l-missier ried għall-fidwa tagħna lkoll, kull ħin, kull waqt kien jgħix il-ħajja tiegħu faqda sħiħa mal-missier. Fil-momenti tat-talb tiegħu Ġesu kien jiddjaloga mal-missier, kien jitkellem miegħu b'mod miftuħ, b'mod apert. U allura dak li jitlob lilna li nagħmlu aħna wkoll. Ikollna l-istess fiduċja illi Alla kapaċi jagħmel fil-ħajja tagħna l-istess meravilji illi jagħmel mal-poplu antik tiegħu meta dak li għaddew minnu kienet kważi xi ħaġa li ħadd ma jemmen. 40 sena iterqu. Storja li fiha kien hemm min miet, kien hemm min baqa' ħaj minn fosthom li mixjin biex jaslu fl-art li Alla wedhom u Alla ma telaqhom qatt. Kien il-poplu li xi kultant jitlaq lil Alla u Alla jerġa' jmur jiġri wara l-poplu tiegħu, itih okkażjoni ġdida, itih mument ġdid. Ejjew għalhekk aħna llum eżis ħuti nitolbu lil mulej ħalli b'dan il-mument tat-talb tagħna f'din il-laqgħa tagħna miegħu nemmnu li l-kelma setana tiegħu kapaċi twettaq ħwejjeġ kbar fil-ħajja tagħna. Xi kultant jiġu mumenti fil-ħajja tagħna fejn ngħidu ma nkompli nitlob jien qiegħed jismani l-mulej, speċjalment meta nkunu għaddejjin minn mumenti ta' salib u ta' prova. Isu bħal jew naqtaw qalbna xi drabi jew inkella inħossuna tant mifnija bil-pis tas-salib li jkunu qegħdin nerfgħu illi qisu nibdew jiġina ftit dubju. Ejjew illum inħallu lil mulej tant jimla l-qalb tagħna bil-kuraġġ li jagħtina bil-preżenza tiegħu li ma naqtaw qatt qalbna u ma naqtaw qatt il-fidi tagħna minnu li hu ser jgħinna. Jekk intom bniedma ħżiena jgħid Ġesu, kapaċi lil uliedkom tagħtuhom l-aħjar li tistgħu, kemm aktar missierkom li hu fis-sema jagħti lil uliedu dak kollu illi jitolbuh.
Ejjew nkomplu nitolbu għalhekk illum lill-Alla mingħajr qatih, mingħajr waqfien, ejjew ma nħallux il-fidi tagħna tonqos, ejjew nemmnu tassew fis-seta tal-kelma qawwija ta' Alla. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar. Alla tagħna id-don tal-fidi li qed inġorru f'ġarar tal-fuħħar. Nitolbuh iżommna sħaħ fil-fidi billi ngħidu kattar mulej il-fidi tagħna fik. Kattar mulej il-fidi tagħna fik. Għalli mamdin kollha sabiex iħarsu l-fidi, jikbru fiha u jxandruha bil-kelma u bl-eżempju. Nitolbu. Kattar mulej il-fidi tagħna fik. Għal dawk li ma jemnux, sabiex l-istil tal-ħajja ta' dawk li jemnu jgħinhom jarfu lill-Alla. Nitolbu. Kattar mulej il-fidi tagħna fik. Għal kull min hu persegwitat minħabba l-fidi, sabiex ikun ħieles li jistqar dak li jemmen fih. Nitolbu. Kattar mulej il-fidi tagħna fik. Għalina sabiex ngħaddu lill-oħrajn il-fidi li rċivejna. Nitolbu. Kattar mulej il-fidi tagħna fik. Unkomplu nitolbu lill-Alla bħal dejjem għal paċi fid-dinja kollha, speċjalment fejn hemm il-vjolenza u l-gwerra. Kattar mulej il-fidi tagħna fik. O Alla, Missier tas-sema u l-art, Int ridna nintelqu fidejk bil-fiduċja, il-qana fi ħdanek, żommna maqudin miegħek u tħallina qatt ninfirdu minnek. Bi Kristu Sidna. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħares bisliem mulej lejn is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek biex naqilgħu btieba qaddisa l-frott tal-passjoni ta' ibnek li qegħdin inġeddu f'dan is-sagrament. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżuħħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew missier qaddis tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jint battulna bħala Salvatur u feddej magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu u mwieled minn Marija Verġni. Huwa temm ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għall-ħajja.
Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarrix lejn dnubietna,
iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu l-paċi lil xulxin. Paċi magħkom. Paċi magħkom. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan u l-ħaruf talla, dan u li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Inroddulek ħajr mulej qarbina mqazza li bija saħħaħtna, bħalma mlejtna b'din il-qawwa tas-sema, hekk ukoll fit-tjiba tiegħek agħtina l-Ispiritu Qaddis tiegħek biex tibqa' fina sal-aħħar il-grazzja ta' ħajja sinċira. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Bħalissa l-Arċidjoċesi ta' Malta qed tieħu l-ordnijiet għal bejgħ ta' djarju l-ġdid tagħha għas-sena 2026. Id-djarju li hu bil-Malti jinkludi l-iskrittura tal-jum, riflessjonijiet u kuntatt tal-parroċċi flimkien ma' tarif utli ieħor. Miegħu qed jinbigħ ukoll notebook b'silta mill-Bibja u paġni vojta fuq ġewwa. Biex tordna l-kopja tiegħek żur knisja.mt/djarju jew ċempel 2590 6208.
Nhar 20 u 21 ta' Novembru, bħala dioċeżi se ninġabru għall-Assembleja Dioċeżana, laqgħa annwali li fiha wisqfijiet il-kleru ir-reliġjużi u l-lajċi flimkien se nfasslu l-ħidma għat 3 snin li ġejjin, bit-tema Il-Knisja f'Malta llum, komunjoni, parteċipazzjoni, missjoni. Inħeġġukom takkumpanjaw dan il-proċess bit-talb tagħkom. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat-talb tagħna eħlesejna wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu s-saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għaliki smat-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu s-saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għaliki smat-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ, meta Sitna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen.
سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية الملاقي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات tal-ġuf جسو. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية الملاقي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات tal-ġuf جسو. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية الملاقي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات tal-ġuf جسو. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية الملاقي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات tal-ġuf جسو. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية الملاقي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات tal-ġuf جسو. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية الملاقي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات tal-ġuf جسو. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية الملاقي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات tal-ġuf جسو. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية الملاقي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات tal-ġuf جسو. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية الملاقي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات tal-ġuf جسو. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية الملاقي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات tal-ġuf جسو. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' taltana Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ, meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية الملاقي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات tal-ġuf جسو. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية الملاقي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات tal-ġuf جسو. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية الملاقي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات tal-ġuf جسو. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية الملاقي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات tal-ġuf جسو. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية الملاقي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات tal-ġuf جسو. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية الملاقي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات tal-ġuf جسو. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مباركنتي fost النساء ومبيرك الفروت tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مباركنتي fost النساء ومبيرك الفروت tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مباركنتي fost النساء ومبيرك الفروت tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مباركنتي fost النساء ومبيرك الفروت tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għaliki smat talbtana Ġesu li twilet għalina u rritikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għaliki smat talbtana Ġesu li twilet għalina u rritikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek.
Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għaliki smattaltana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slima lik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik lilek ingħidu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku u nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. jistrieħu ma fil-paċi, Amen.
Mulej ħnina. mulej ħniena, Kristu ħnina. Kristu ħniena, Mulej ħnina. mulej ħniena, Kristu ismana. Kristu ismana, Kristu il-qattal tana. Kristu il-qattalb tagħna, Missier eterna Alla. ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja. ħenna lina, Spiritu qaddis Alla. ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed. ħenna lina, Imqazza Marija. itlob għalina, Imqazza Alla. itlob għalina, Imqazza xebba ta' xbejbiet. itlob għalina, Om ta' Kristu. itlob għalina, Om il-Knisja. itlob għalina, Om il-ħniena. itlob għalina, Om tal-grazzja talla. itlob għalina, Om u xebba. itlob għalina, Om it-tama. itlob għalina, Om li zjed safja. itlob għalina, Om li zjed nadifa. itlob għalina, Om bla teba. itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba. itlob għalina, Om tal-aġeb. itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb. itlob għalina, Om ta' min ħalaqna. itlob għalina, Om ta' min salvana. itlob għalina, Xebba kollok aqal. itlob għalina, Xebba li tistħoq kull qima. itlob għalina, Xebba li tistħoq kull foħrija. itlob għalina, Xebba kollok seta. itlob għalina, Xebba kollok ħnina. itlob għalina, Xebba dejjem marbuta malla. itlob għalina, Mera tal-qdusija. itlob għalina, Tron tal-erf. itlob għalina, Bidu tal-ferħ tagħna. itlob għalina, Amara tal-Ispiritu Santu. itlob għalina, Amara ta' kull grazzja. itlob għalina, Amara ta' kull tieba. itlob għalina, Warda mistika. itlob għalina, Torri ta' David. itlob għalina, Torri ta' Lavorju. itlob għalina, Dar ta' Deb. itlob għalina, Arka tar-rab tal-ġdida. itlob għalina, Bib tas-sema. itlob għalina, Kewkba ta' filgħodu. itlob għalina, Saħħa tal-morda. itlob għalina, Ken tal-midinbin. itlob għalina, Faraġġ tal-migranti. itlob għalina, Faraġġ tal-imniktin. itlob għalina, Għajnuna tal-insara. itlob għalina, Sultana tal-anġli. itlob għalina, Sultana tal-patriarki. itlob għalina, Sultana tal-profeti. itlob għalina, Sultana tal-apostli. itlob għalina, Sultana tal-martri. itlob għalina, Sultana tal-konfessuri. itlob għalina, Sultana tal-verġni. itlob għalina, Sultana tal-qaddisin kollha. itlob għalina, Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. itlob għalina, Sultana mtella s-sema. itlob għalina, Sultana tal-Rużarju mqaddes. itlob għalina, Sultana tal-familja. itlob għalina, Sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. aħfrilna nitolbuk mulej, Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. ismana nitolbuk mulej, Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. ħenna lina, Itlob għalina qaddisom Alla. biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati li lna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin midwejjaq tissa u ngawdu lena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu.
fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian, Itlob Martiri, għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u makulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.